Taħt sema blu bix-xemx kemm tlellex bejn isħab fuq dawk taċ-Ċana biex jaraw wirja ta' akrobazziji fl-ajru bdiet il-25 edizzjoni tal-Air Show Internazzjonali ta' Malta. F'din l-edizzjoni tieħdu sem 14 il-pajjiż bl-ajruplani tal-Arabja Sawdija bdew bl-ispettaklu. Il-manuvri fl-ajru paxxew lil bosta bil-kuluri sinonimi mal-pajjiż Qarbi ħarġu ferm fl-isfond tas-sema kaħlanija. Minn tfal sa kbar, kollha l-istess kelma, jitaxqu bl-ajruplani għaddejjin b'veloċità li ma bħala. Spikka wkoll in-numru ta' nies li mhux neċessarjament iħobbu l-ajruplani, iżda darba f'sena jieħdu gost jaraw b'doti kapaċi joħolqu spettaklu fl-ajru. Lejn nipprova nitħarreġ naqra fuq il-kamera nħu ritratti, però il-fatt li tara biċċa inġinerija qiegħda tirja taffaxxinani. Leġenajt minn iġeletant u ma nafx imma jogħġbuni. Nħobb nara hekk l-ajruplani differenti. Jinteressawni. Ħobb li interessanti jekk għat-tfal xi ħaġa li pajjiżna ma tantx nagħmlu ġas darba fis-sena. U jieħdu gost ovvjament anke ikun hawn ajruplani differenti minn sena l-oħra. Niġu naraw naqas ikun hawn hekk. The show, l-aeroplani jduru, jgħadu, it's impressive. U jekk dawn in-nies li segwew l-Air Show ta' din is-sena kienu għall-qalbhom, l-istess kienu l-bdoti li b'turija ta' ringrazzjament għal dawk li qed japprezzaw il-preżentazzjoni li kienu qed iwettqu fl-ajru iffurmaw qalb fis-sema.